Id-Deputat Nazzjonalista Azzopardi qed ikompli juża l-Facebook biex jispara l-kanuni lejn il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Azzopardi xerret intervista li kellu Adrian Delia mal-portal tal-Knisja Newsbook. Fl-intervista Delia qal li l-ħadd mhux se jaqpa' jagħmel kummenti politiċi għax se jaqaf għall-pawża tas-sajf. Aħbar li ma niżlet xejn tajjeb mal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil li jaraw il-kumment ta' Delia bħala skuża li tikkonferma li jinsab daru mal-ħajt u qed jiltaqa' mal-Kunsilliera Nazzjonalisti biex isalva postu bħala kap f'każ li jiltaqa' l-Kunsill Ġenerali u jittieħed vot dwar it-tmexxija tiegħu. Kienu bosta l-partitarji nazzjonalisti li kummentaw fuq l-artiklu li xerred Azzopardi. Fost oħrajn, partitarju nazzjonalist mill-fazzjoni ta' Busuttil sejjaħ lil Delia biċċa lider tal-Ħabba Gozz. Partitarju ieħor qal id-deċiżjoni ta' Delia li ma jitkellimx il-ħadd hija deċiżjoni tal-mistħija. Qal li minflok Delia qed jikkonvinċi lin-nazzjonalisti biex jerġgħu jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista ħajħu btala. No wonder the piano is in the toilet qal dan il-partitarju nazzjonalist. B'mod sarkastiku, partitarju ieħor qal li l-Partit Nazzjonalista kiseb riżultati tajbin ħafna fl-elezzjonijiet ta' Mejju u għalhekk Delia ħaqqu jieħu ftit mistrieħ. Dawn il-kummenti li attakkaw lil Delia ma waslu għall-ebda kundanna min-naħa ta' Azzopardi. Fil-fatt mhux biss ma ċanfarhomx, iżda għażel li ħallihom fuq il-profil tiegħu. Iżda partitarju nazzjonalista ieħor qal li l-partit irid jisma' mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Muscat kien qalilhom meta laħaq kap tal-partit, ejja nħobbu lil xulxin, tiftakru? Dak il-parir jgħod ħafna lina bħalissa. Fil-waqt li partitarji nazzjonalisti oħrajn kitbu li anki huma għandhom bżonn waqfa għax xabu jaraw ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Azzopardi xerret ukoll storja ta' dimol ta' Independent li fiha rrappurtaw li Adrian Delia qed jibża jlaqqa l-Kunsill Ġenerali minħabba li ż-żewġ fazzjonijiet ta' Delia u Busuttil ibiċċru lil xulxin waqt il-Kunsill Ġenerali. Huwa fatt magħruf li bħalissa hemm ġlieda kbira bejn Adrian Delia u Azzopardi. B'dan tal-aħħar jakkuża lil kap li bil-barka tiegħu qiegħed jintuża kliem ta' mibeda fil-konfront tiegħu u ta' deputati oħra mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Azzopardi ppubblika messaġġi ta' mibeda li qalet isiru fil-konfront tiegħu bil-barka ta' Adrian Delia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.